It-trażżin u l-kontroll tal-fenomenu tal-immigrazzjoni regolari qed ikompli jiġbed l-attenzjoni madwar il-pajjiżi Ewropej. Id-Dipartiment tal-Home Office fir-Renju Unit nieda kampanja sieħa biex dawk li daħlu fil-pajjiż b'mod illegali jkunu inkoraġġiti jħallu l-pajjiż minn jedhom. Vannar mat process kbar fejn inkoraġġixxi l-immigranti jersqu l-qudiem ħalli jitilqu mill-pajjiż beda jdur mat-toroq prinċipali f'Londra bħala parti minn skema pilota illi ntemmet fl-aħħar tax-xahar li għadda. Kelliem mal-Gvern tal-Prim Ministru David Cameron qal li l-iskema kienet irnexxiet għaliex bosta immigranti illegali kienu kkuntattjaw l-uffiċċju mwaqqaf apposta biex jgħin l-immigranti illegali kien f'pariri u anke fl-arranġamenti tad-dokumentazzjoni neċessarja biex iħallu l-pajjiż. Din il-kampanja ġabet kritika kemm mill-oppożizzjoni u anke minn diversi organizzazzjonijiet li talbu saħansitra l-Awtorità tal-Istandards sa reklamar biex tinvestiga wara li kien hemm ilmenti li l-kliem użat fil-posters jista' jitqies bħala kummenti illi jinstigaw ir-razziżmu. Iżda minkejja din kritika il-Gvern Ingliż saħaq illi din l-iskema laħqet l-għanijiet tagħha u għalhekk il-Gvern kien qed jaħseb biex jintroduċi skemi simili f'lokalitajiet oħra madwar l-Ingilterra. Kelliem mal-Gvern Ingliż qal li saħansitra din l-iskema ġiet tiswa inqas minn kemm hija l-ispiża li jkollu jħallas il-Gvern biex jibgħat l-immigranti barra l-pajjiż bil-forza. Jidher li l-Gvern Ingliż lest li jagħmel dak kollu possibbli biex irażżan il-fenomenu tal-immigrazzjoni illegali u dan akkost li jieħu miżuri drastiċi. Dil-kampanja fl-Ingilterra tkompli turi kif bosta pajjiżi qegħdin jadottaw politika li qabel xejn qed tħares l-interessi tal-pajjiż tagħhom għalhekk qed jieħdu miżuri sodi u pjuttost ibsine b'rispett lejn l-obbligazzjonijiet internazzjonali bilan li jrażnu l-impatt illi qed tħalli l-immigrazzjoni regolari.